It-tnejn filgħodu fil-Parlament Malti ġew diskussi l-estimi finanzjarji tal-baġit tas-sena d-dieħla din id-darba marbutin mal-Ministeru għat-Turiżmu fejn il-Ministru Clayton Bartolo spjega kif sa Settembru li għadda kien diġà nqabeż l-infiq mit-turisti għall-2019 kollha kemm hi l-aħħar sena rekord. Waqt li enfasizza kif l-industrija tat-turiżmu llum hija fost il-pilastri ewlenin tal-ekonomija lokali, il-Ministru spjega li xahar wara ieħor pajjiżna baqa' jirreġistra records. Semma kif sal-aħħar ta' Settembru iċ-ċifri uffiċjali juru li ġew rekord ta' 2,300,000 turist. Sal-aħħar ta' Settembru diġà jidher biċ-ċar li meta wieħed iqabbel l-ewwel 9 xhur ta' din is-sena ma l-ewwel 9 xhur tal-2019 l-istess sena li kienet meqjusa rekord għat-turiżmu, diġà ġew f'pajjiżna mal-150,000 turist iżjed fl-istess perjodu ta' żmien. Huwa qal ukoll li kien hemm żieda fl-iljiri li qattaw it-turisti f'pajjiżna waqt li n-nefqa tagħhom sa Settembru kienet qabżet 2 biljuni u 100 miljun euro. Minn barra hekk il-Ministru spjega li meta joħorġu ċifri sal-aħħar Ottubru se tkun inqabżet in-nefqa li kienet saret fl-2019 f'sena sħiħa. Dan ifisser li pajjiżna rnexxielu jattira mhux biss iżjed turisti ma wkoll turisti li jonfqu aktar flus. Huwa qal li minkejja l-ħafna sfidi internazzjonali li jeżistu l-Organizzazzjoni Dinjija tat-Turiżmu fil-Ġnus Magħquda, il-UNWTO, tat li l-pajjiżna l-aqwa ċertifikat fejn poġġietna bħala l-Best Performance Mediterranean Destination. Il-Ministru Bartolo qal li għandu jinbena mudell turistiku sal-2030 ibbażat fuq il-kwalità, l-awtentiċità u s-sostenibilità. Waqt li semma l-ħidma sfiqa li qed tagħmel l-Awtorità Maltija t-Turiżmu, l-MTA, biex tkompli tkabbar u tkattar il-konnettività minn u lejn pajjiżna, semma li bħalissa dejjin taħdidiet biex pajjiżna ikollu titjiriet diretti mal-Istati Uniti. Qal li rridu naħdmu biex ikollna aktar Amerikani li jażlu lil Malta bħala l-post fejn iqattaw il-btala tagħhom fl-istess ħin li se jibqa' jsir kull investiment meħtieġ ħalli r-rotot li huma stabiliti diġà f'Malta ikomplu jissaħħu. Minħa tiegħu id-deputat Laburista Rea Bela tkellem dwar il-ħidma u l-impenn li qed isir mill-Gvern fil-qasam turistiku f'pajjiżna li qal li hu wieħed mill-muturi ewlenin fil-ħolqien tal-ġid. Fost oħrajn semma n-niċċa tal-films li qed tħalli l-frott ukoll f'Malta u qal li din jeħtieġ li tkompli tikber ħalli ikompli jitkattar il-ġid. U li jiena nemmen f'dan il-qasam li rridu narawh jikber u jattira aktar interess bħalma diġà qed jattira blockbuster movies kbar, ir-Ridley Scott u r-Russell Crowe. U dawn huma l-opportunitajiet li rridu nkomplu ninvestu fihom għal pajjiżna.